o cap del Partit Nacionalista, Lorenz Gonzi, e signora Tiraute Gonzi. Nilqgħu lill-Prim Ministru u kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi.
il-jum is-seba ta' Jannar 2003 il-Partit Nazzjonalista mill-lum qiegħed jibda b'mod uffiċjali il-kampanja elettorali tiegħu. Huma 8 ġimgħat illi għandna quddiemna fejn il-poplu intkom huma mitlubin biex jirriflettu fuq il-futur tiegħu u ta' pajjiżna. 8 ġimgħat fejn il-koll irridu nistaqsu mhux biss fejn flimkien irridu naslu fil-ħames snin li ġejjin, iżda b'mod partikolari li nistaqsu min huwa dak il-mexxej, liema huwa dak il-partit u liema huwa minn dawk iż-żewġ timijiet ta' kandidati li qed jippreżentaw il-partiti u li qed joffru u min minnhom qiegħed joffri l-aħjar politika u min iżda b'mod partikolari lest illi jimxi it-triq kollha miegħek fil-ħames snin illi ġejjin biex nilqgħu l-isfidi li għandu dan il-pajjiż. Dalgħodu ħbib tiegħi il-Prim Ministru wara li mar ant il-President u kif kellu jagħmel propju wara il-Prim Ministru nieda l-slogan elettorali tagħna is-sejħa politika tagħna li mhix imlibsa bil-gimmicks għal din l-elezzjoni li għandna quddiemna. Slogan li huwa mnaqqax hawnhekk warajna wara żgħażagħ: futur fis-sot, xogħol, saħħa, edukazzjoni. Ħbib tiegħi, nistgħu inħarsu, ħbib tiegħi, nistgħu inħarsu lejn futur fis-sot, nistgħu inħarsu futur fis-sot għaliex il-Partit Nazzjonalista b'wiċċu minn quddiem mingħajr ma għandu wiċċu li huwa aħmar għaliex aħna għandna passat li kien ukoll fis-sot, ħbib tiegħi. Il-Partit Nazzjonalista f'dawn il-ħames snin illi għaddew minn fuqna bena il-politika tiegħu fuq is-sot. Ħames snin ta' sfidi kbar, sfida ekonomika internazzjonali, sfida politika li ġejja mill-oppożizzjoni illi għażlet illi tagħmel hija liha kampanja elettorali ta' ħames snin u taqtih il-qalb u sfidi wkoll politiċi interni. Elibna sfida wara l-oħra flimkien, qed inkomplu nirbħu l-sfidi tal-kriżi ekonomika. Elibna il-gambetti illi prova jagħti waħda wara l-oħra il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Elibna ħbib tiegħi l-sfidi interni u llum lejliet l-elezzjoni f'daw it-tmien ġimgħat illi għandna quddiemna il-Partit Nazzjonalista huwa mġeddet, il-Partit Nazzjonalista huwa maqut, il-Partit Nazzjonalista huwa determinat iktar minn qabel biex ikompli joffri iktar u l-aħjar għal dan il-pajjiż. Għalhekk ħbib tiegħi futur fis-sot. Pajjiżna qed baqalu x'jirbaħ ħafna. Pajjiżna qed baqalu x'jirbaħ ħafna iktar milli rbaħna s'issa. U l-Partit Nazzjonalista baqalu x'joffri iktar għal dan il-pajjiż milli offrejna s'issa. Ħbib tiegħi nixtieq nagħmel analiżi żgħira dwar wieħed mill-politiċi illi Joseph Muscat imita u ħaddan fil-passat f'dawn is-snin, tul dawn l-erba' snin, il-politika u l-għażliet politiċi li saru f'dawn is-snin mill-Prim Ministru ta' Spanja Zapatero. Illum m'għadux fix-xena u Muscat m'għadux isemmih. Qataw mill-lista tiegħu. Ħeba r-ritratti li għandu miegħu. Kif qed jaħbi wkoll ir-ritratt li ħa ħdejn il-lift mal-President ta' Franza Oland qabel ma beda jdaħħal xita ta' taxxi wara li rebaħ blajta tal-bidla. Iżda nerġa' niġi lura ħbib tiegħi fuq l-eks Prim Ministru ta' Spanja. Għaliex fuq Zapatero? Għaliex Zapatero laħaq Prim Ministru ta' Spanja fl-istess xahar illi Lorenz Gonzi laħaq Prim Ministru ta' Malta fl-2004.
u eja namlu il-paragun. Zapatero spiċċa, il-politika tijaw spiċċat, l-azlit ħżina tijaw warbuħ minn hemm, iżla l-azlit responsabli tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi żammuh hemmhekk. Huma dawn l-azlit illi lilna jħarsuna il-futur fis-sod. Qablu ħbib tiegħi dawn iż-żewġ mexxejja. Minix najtek biex norku jdejna xi Franza jo Spanja sejra lura. Anzi aħna rridu illi kull pajjiż jimxi l-qoddim għax jirbaħ pajjiżna fit-turizmu, fl-investiment. Iżda ejja nqablu fuq eżempju wieħed, Malta u Spanja. Araw fejn wasal pajjiżna llum Lorenz Gonzi. U araw fejn waslet Spanja. Kaġun ta' tmexxija soċjalista ta' Zapatero bażlit ħżina tal-mudell tal-kap tal-Oppożizzjoni. Zapatero rid jintogħġob. Kien populist, ħarab mill-isfidi. Id-deċiżjonijiet żbaljati tiegħu daħħal sfortunatament lil pajjiżu fil-ħajt. 52% llum taż-żgħażagħ ġo Spanja huma bla xogħol, huma fuq il-bankina ma jagħmlu xejn minn flok ma qegħdin fuq il-post tax-xogħol jaħdmu. L-ogħla rata ta' qgħad fost iż-żgħażagħ fl-Ewropa sfortunatament tinsab fi-Spanja. 8 snin wara Malta taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi fl-istess perjodu ġara bil-kontra ħbib tiegħi u jibqa' jiġri bil-kontra għax l-azliet responsabbli huma dawk illi jiggarantixxu futur fis-sod. Il-Prim Ministru ħa deċiżjonijiet flimkien ħloqna l-jobs għal kulħadd taż-żgħażagħ għan-nisa l-anzjani. Malta hija fost erba' pajjiżi fl-Ewropa li għandha l-inqas rata ta' qgħad ukoll fostkom iż-żgħażagħ. Fi-Spanja għal kull 100 żagħżugħ taħt l-24 sena 50 minnhom jirreġistraw fuq il-bankina kif għad. F'Malta bil-politika tal-Partit Nazzjonalista bit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi bit-tim kollu li kellu warajh pajjiżna għandu għal kull 184 żagħżugħ taħt l-24 sena il-koll jaħdmu u koll wara l-edukazzjoni tagħhom. U għalhekk ħbib tiegħi indur fuq iż-żgħażagħ mhux biss dawn li jew hawnhekk imma dawk il-ħafna oħrajn illi qegħdin jismawna u li qegħdin jistudjaw. Studjaw, għamlu suċċess għalikom għaliex pajjiżna qiegħed il-Partit Nazzjonalista ser jagħtikom iva futur fis-sod. U nistaqsi allura min hu dak il-partit, min hu dak il-mexxej illi lest jimxi miegħek il-ħames snin li ġejjin mingħajr ma jitilqek waħdek f'nofs it-triq. Lorenz Gonzi mexa miegħek it-triq kollha f'dawn il-ħames snin u jimxi magħkom fil-ħames snin illi ġejjin. U allura niġi biex nikkonkludi din l-introduzzjoni tiegħi. Ħbib tiegħi, nisħaq fuq dak illi għad fir-rally illi kellna f'Diċembru. It-triq hija twila. It-triq tibqa' waħda għat-tela. Aħna nibqgħu l-underdogs madankollu l-politika tagħna tpoġġina fuq quddiem. Iżda l-Partit Nazzjonalista xejn u ħadd ma jaqtalna qalbna. Dejjem żammejna determinati biex naslu iktar il-bot fejn irid jasal pajjiżna. Għalhekk futur fis-sod. Nerġa' ndur fuqkom li jew hawnhekk u li qegħdin tismawna. Għandna bżonn l-appoġġ tagħkom. Kunu intkom li twasslu dan il-messaġġ pożittiv ta' fiduċja u ta' tama għal dan il-pajjiż. Arfu intkom is-saħħa tad-diskors tagħkom ma' sħabkom. Ħafna jgħidu li għamlu billboard fuq is-suċċessi fuq il-proġetti illi għamilna. Jiena nendur fuqkom u ngħidilkom kunu intkom il-billboard li timxu fi triq u li twasslu l-messaġġ tas-suċċess li ksibna flimkien. Illa għaliex dak ikun billboard illi jimxi kuljum għand tal-grocer għand tad-dar fuq il-bankina. Kunu intkom il-koll kemm intkom il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Kunu intkom il-kandidati. Ejjo flimkien naħdmu għal kandidat wieħed illi jismu il-Partit Nazzjonalista.
تقاليش. Għaliex jekk tikseb vot, għaliex jekk tikseb vot għall-Partit Nazzjonalista, tkun qed tikseb vot għall-pajjiż. L-appell tiegħi imur mhux biss lilkom l-attivisti, iżda għal kull min għandu vot u għal kull min m'għandux, għarfu s-saħħa tal-vot tagħkom. Eżerċitaw il-libertà, id-dritt u l-obbligu tal-vot. Tivvutaw kif tivvutaw. Mul-Partit Nazzjonalista mhux ser jaqbadkom minn għonkom. Iżda l-Partit Nazzjonalista fil-waqt li jirrispetta l-għażla li tagħmel int u ser jibqa' jaħdem. Aħna flimkien ser nibqgħu naħdmu biex inkomplu nibnu futur fis-sot u nikkonvinċu lil kulħadd illi l-politika tagħna hija l-aħjar għażla għal dan il-pajjiż. Jekk ma tivvutax, jivvota ħadd ieħor għalik. Kun int parti mid-deċiżjoni li trid int. Kun int parti mill-bidla li trid int. Kun ibni int u kun parti int milli tibni il-futur tiegħek fis-sot li trid int. Il-messaġġ tagħna huwa wieħed ċar u pożittiv. Ejjo ħbib tiegħi, nagħmlu kuraġġ, nintlob kuraġġ, għandna tmexxija soda kif tista' twassalna wkoll għall-futur fis-sot, fix-xogħol, fis-saħħa, fl-edukazzjoni. Flimkien mal-Prim Ministru, il-kap tal-partit, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, mal-kandidati kollha, u b'mod speċjali mal-poplu Malti kollu, inkomplu, irridu nkomplu, niżiraw il-fiduċja fina nfusna u noħolqu il-ġi tal dan il-pajjiż. Nalaqdan, ħbib tiegħi. Wasalna fit-tmiem din il-leġislatura. Leġislatura twila, ibsa, imma wasalna fit-tmiem tagħha. Iżda għal min qed jaħseb illi dan huwa it-tmiem għall-Partit Nazzjonalista, nista' ndur fuqu u ngħidlu illi biex inkomplu naħdmu għalik, dan għadu biss il-bidu għalik u għall-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna. Grazie ħafna. Grazie ħafna. Eżis ħbib, reġa' wasal dak il-moment meta il-pajjiż għandu bżonnok. Fid-disa ta' Marzu il-pajjiż għandu bżonnok biex tagħmel għażla. Għażla li trid tiżgura futur fis-sod. Id-deċiżjoni li l-poplu jrid jieħu fid-disa ta' Marzu mhix deċiżjoni li għandha tittieħed bla doċċ. Għax din hija deċiżjoni li ser taffetwak għal ħames snin sħaħ. Taffetwa il-futur tiegħek, il-futur ta' wliedek, il-futur tal-familja tiegħek. Ħames snin mhumiex ftit. Ħames snin huma ħafna fil-ħajja ta' persuna, kif qalilna l-Prim Ministru. F'ħames snin tarbija issir tfajjel. Tfajjel isir ġuvnot f'ħames snin. F'ħames snin ġuvnot isir ġuvni u ġuvni isir adult. Ħames snin huma futur. U fid-disa ta' Marzu irridu nażlu il-futur tagħna.
u l-għażla għandha tkun futur fis-sod. Ma nistawx inkunu indifferenti quddiem id-deċiżjoni tad-9 ta' Marzu, għaliex hija deċiżjoni li ta' bil-ħaq ser taffettwa il-futur tiegħek u tal-familja tiegħek. U min biħsibu ma jivvutax, ikun qed iħalli l-futur tiegħu għal 5 snin sħaħ f'idejn ħadd ieħor. Għandu jiddeċidi hu għall-futur tiegħu. Jiddeċidi hu u mhux jiddeċidi ħadd ieħor għalih. Mela jeħtieġ li qabel xejn inħeġġu lil kulħadd jagħmel il-parti tiegħu u nhar id-9 ta' Marzu jerfa' ir-responsabbiltà li jiddeċidi għall-futur tiegħu. U d-deċiżjoni se tkun għażla. Għażla bejn żewġ partiti li qegħdin joffru perspettiva differenti, li qed joffru direzzjoni differenti, li qed joffru futur differenti. U l-għażla tiegħek ser tkun it-tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet. Fidejn min ser tafda il-futur tiegħek ta' wliedek u tal-familja tiegħek? Fidejn min ser tafda id-direzzjoni tal-pajjiż tiegħek? Fidejn min ser tafda l-ekonomija? Fidejn min ser tafda il-finanzi tal-pajjiż? Fidejn min ser tafda il-ħolqien tal-impigi? Fidejn min ser tafda l-edukazzjoni tat-tfal tiegħek? Fidejn min ser tafda il-kura tas-saħħa tal-familja tiegħek? Din hija l-għażla li ser ikollna quddiemna nhar id-9 ta' Marzu. U t-tweġiba tiegħi għal dawn il-mistoqsijiet hi li għanna nafdaw lill-Partit Nazzjonalista. U l-għażla tal-Partit Nazzjonalista tafu xi tfisser. L-għażla tal-Partit Nazzjonalista tfisser futur fis-sod. Futur fis-sod. U aħna kif għadu kif qal Paul Borch Oliver, resqin lejn din l-elezzjoni b'wiċċna minn quddiem. Għax se nroddu lura pajjiż aħjar milli kien 5 snin ilu. Se nroddu lura pajjiż illi qelep diffikultajiet estremi, diffikultajiet interni, diffikultajiet esterni. Se nroddu lura pajjiż li mar ferm u ferm aħjar minn bosta pajjiżi oħrajn, inkluż pajjiżi li saħan sitra qabel konna inqisuhom bħala pajjiżi aħjar minna. Se nroddu lura pajjiż illi quddiem l-awġ fil-Libja pereżempju ma marx jistaħba iżda għażel it-triq tal-irġulija. Se nroddu lura pajjiż illi ħoloq ta' bil-ħaq ix-xogħol. U mhux biss ħoloq ix-xogħol, imma anki salva ix-xogħol meta x-xogħol kien fil-periklu. Se nroddu lura pajjiż illi investa bil-kbir fl-edukazzjoni tagħna. Pajjiż illi mhux neħħa l-istipendji imma saħħaħ l-istipendji tal-istudenti. Se nroddu lura pajjiż illi kien kapaċi jieħu ħsieb is-saħħa tiegħek. U fuq kollox, se nroddu lura pajjiż illi mixi fit-triq it-tajba. Pajjiż b'direzzjoni, pajjiż li jaf fejn hu u jaf fejn sejjer. Ma konniex perfetti u żbalji għamilna, iżda għamilna ferm u ferm aktar ġid milli għamilna żbalji. U fejn żbaljajna ammettejna u rajna kif għamilna biex li żbalji nirranġawhom. Jekk l-għażla tiegħek
għal kontrarju taqa' fuq il-Partit Laburista, allura tkun qed tieħu riskju. Tkun qed tilgħab logħba tal-azzard, għaliex? Għaliex mal-Partit Laburista la taf fejn qiegħed, aħseb wara kemm taf fejn sejjer. Wara ħames snin fl-Oppożizzjoni, il-Partit Laburista għadu ma ħarridx policy waħda. Għadu ma ħarridx bi proposta waħda. Għadu ma ħarridx b'idea waħda tax se jagħmel jekk jiġi elett fil-gvern fid-disa ta' Marzu. Din hija serja, ħbib. Din hija gravi. Qed jistennew sal-kampanja elettorali biex jgħidulna biex ser joħorġu. Ħaġa waħda biss nafu, illi jekk jitla fil-gvern il-Partit Laburista se jġib bidla fid-direzzjoni. Issimgħu il-kap tal-Oppożizzjoni sa dalodu stess. Jirrepetiha il-ħin kollu. Jekk jitla il-Partit Laburista se jġib bidla fid-direzzjoni. Din hija inkwetanti għaliex fil-waqt li jrajdilna li jrid bidla fid-direzzjoni, mhuwiex jgħidilna li ma direzzjoni jrid joħodna. Mhuwiex jgħidilna fejn ser joħodna. U allura tajjeb illi nistaqsu, bidla fid-direzzjoni tal-Partit Laburista. Tfisser bidla fid-direzzjoni Ewropea tagħna? Wara kollox, kien Joseph Muscat illi sħubija fl-Unjoni Ewropea se jħilha s-salib tal-millennju. U bidla fid-direzzjoni tal-Partit Laburista fisser bidla fid-direzzjoni ekonomika tagħna illi tant ħolqot impigi? Wara kollox, kien Joseph Muscat illi għalinna imxu bħal ċipru. U ċipru daħlet fil-ħajt. ċipru spiċċaw bailout. Bidla fid-direzzjoni tal-Partit Laburista tfisser bidla fis-sistema edukattiva tagħna illi hija l-aktar futur fis-sod taż-żgħażagħ tagħna? Xi tfisser eżatt allura il-bidla fid-direzzjoni tal-Partit Laburista? Inutli najdu bidla fid-direzzjoni jekk ma nafux id-direzzjoni x'inhi. Żgur li matul dawn l-aħħar ħames snin il-Partit Laburista nnifsu inbidel u biddel id-direzzjoni tiegħu. Iżda sfortunatament ma nbidilx għall-aħjar. Sar iffissat fil-gimmicks, sar iffissat fit-tlellix, sar iffissat fil-slogans u fil-ingravati blu wkoll. Imma sustanza xejn. Iridu il-vot tiegħek, imma ma jafux ser jagħmlu bil-vot tiegħek. Iridu il-poter akkost ta' kollox, imma ma jafux ser jagħmlu jekk ikunu huma fil-poter. Ħbib, għal daqstant fil-jiem u fil-ġimgħat illi ġejjin f'din il-kampanja elettorali jeħtieġ nispjegaw id-differenza kbira illi hemm bejna u l-Partit Laburista. Il-baħar jaqsam illi hemm bejnietna. Fil-jiem li ġejjin jeħtieġ nispjegaw x'għamilna aħna għal dan il-pajjiż, imma anki x'biħsibna nagħmlu jekk il-poplu jerġa' jafdana għal ħames snin oħra. Din hija kruċjali. Għax wara kollox dan hu dak li jistenna minna l-votant x'ser nagħmlu b'ħames snin oħra. Fuq dan irridu nkunu ċari. U fil-fema tiegħi hemm tliet pedamenti illi rridu nibnu il-ħidma tagħna għal ħames snin illi ġejjin. L-ewwel nett. Irridu nkomplu niggarantixxu dak
اللي اكوستاينا ديجا تحت التمشيه تال-Prim Ministru Lawrence Gonzi احنا اكوستاينا حفنا احنا اكوستاينا حفنا اكوستاينا الشول اكوستاينا الادوكاسيوني اكوستاينا الصحه واكوستاينا وكل فينانسي في الصوت għalix li kieku aħna ma poġġejniex l-ekonomija tagħna u l-finanzi tagħna fis-sot, lastajna nħolqu l-impigi, lastajna ninvestu fl-edukazzjoni u lastajna niggarantixxu l-kura tas-saħħa. U allura jeħtieġ li fil-ħames snin illi ġejjin inkomplu niggarantixxu dak li akkustajna imma jiżbalja min jaħseb illi dak li akkwistajna ser jibqa' magħna żgur. Jibqa' magħna żgur jekk ikun hemm il-Partit Nazzjonalista. U ma nistgħux nieħdu dak li akkwistajna for granted, għax dak li nistgħu nieħdu for granted kapaċi nitilfuh. It-tieni, rridu mhux biss inkomplu niggarantixxu dak illi akkwistajna, dak huwa tajjeb. Imma rridu nagħmlu aktar minn hekk. Irridu nagħmlu qabża oħra kbira il quddiem fil-kwalità tal-ħajja tagħna. U hawn fejn il-programm elettorali, il-programm elettorali tagħna tal-Partit Nazzjonalista ser joħroġ b'sett ta' idejat ġodda, idejat innovattivi, idejat eċitanti biex ikompli juri lil dan il-poplu lil Partit Nazzjonalista għadu lest biex imexxi dan il-pajjiż b'enerġija, b'idejat, b'motivazzjoni, b'edukazzjoni u b'entużjażmu. Il-programm tal-Partit Nazzjonalista ser ikun programm għall-futur, programm għall-futur fis-sot. Programm li se jurina fid-dettall x'ser nagħmlu aħna jekk il-poplu jekk intkom tafdawna għall-ħames snin illi ġejjin. U t-tielet, kruċjali, nagħmlu x'nagħmlu jeħtieġ illi nżommu quddiem għajnejna il-viżjoni tagħna. Għax min m'għandux viżjoni ma jistax jasal jekk ma tafx fejn insejjer żgur illi ma tistax tasal. U l-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa il-partit tal-viżjoni. Il-partit illi jaf fejn sejjer. U għalhekk jasal, għaliex huwa partit illi jaf fejn sejjer. Viżjoni ta' pajjiż gburi illi huwa Malti u gburi illi huwa Ewropew. Viżjoni illi tagħmilna aktar Maltin u aktar Ewropej. Viżjoni ta' pajjiż li felu il-50 sena mill-indipendenza tiegħu huwa pajjiż modern, huwa pajjiż suċċess, huwa pajjiż solidali ma' min għandu bżonn. U matul il-jiem li ġejjin jeħtieġ nesponu allura fid-dettall dak li ser nagħmlu jekk il-poplu jagħtina l-privileġġ illi nkomplu immexxu dan il-pajjiż għall-ħames snin illi ġejjin. Fuq kollox, ħbib, irridu nibbażaw il-kampanja elettorali tagħna fuq il-verità, fuq l-onestà, fuq is-serjetà u fuq l-imġiba tajba, u mhux fuq il-gimmicks, u mhux fuq l-imġiba ħażina, għax in-nies dak illi jistennew minn għandna. Għalhekk nagħlaq bil-kliem illi bdejt bih. Nhar id-disa ta' Marzu il-pajjiż għandu bżonnok. Kemm jekk kint nazzjonalist, kemm jekk kint laburist, kemm jekk kint floater, int taf fejn qiegħed mal-Partit Nazzjonalista u taf xi jsarraf il-Partit Nazzjonalista. Il-pajjiż għandu bżonnok għaliex l-għażla hija f'idejk. Il-pajjiż
għandu bżonnok għaliex il-futur tal-poplu Malti u Għawċi huwa fidejk. Il-pajjiż għandu bżonnok għaliex fid-disa ta' Marzu ser tiġi deċiża id-direzzjoni tal-pajjiż. U jiena m'għandix dubju li l-pajjiż għandu bżonnok int se tkun hemm għall-pajjiżek. L-pajjiż għandu bżonnok int ser terfa' ir-responsabbiltà. L-pajjiż għandu bżonnok int ser tagħti semek. Il-pajjiż għandu bżonn futur fis-sot u għalhekk jeħtieġ li fid-disa ta' Marzu l-għażla tkun il-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna. Grazie ħafna. Grazie mill-qalb, grazie mill-qalb lilkom il-kol, grazie lill-Paul, grazie lill-Simon, grazie lilkom li nġbartu. Grazie lilkom il-kol li nġbartu hawn il-lejla. Reġgħet waslet. Is-sija tal-prova. Reġgħet waslet is-sija li fija aħna nroddu lura dan il-pajjiż sabiħ tagħna lill-elettorat li fdawnna f'idejna 5 snin ilu u kien qalilna biex nieħdu ħsiebu, biex namministrawh, biex nieħdu deċiżjonijiet, biex fil-mumenti iżbieħ, però anki fil-mumenti iddiffiċli nieħdu ħsiebu aħna, ninkwetaw aħna għalih. Naħdmu aħna għalih u nipproteġu lill-poplu tagħna kollu. Waslet il-mument fejn fl-aħħar ta' dawn il-5 snin il dal pajjiż inrodduh lura biex inġeddu il-mandat li l-elettorat tagħna irid jiddeċidi dwaru fid-disa ta' Marzu li ġej. Ħames ġimgħat ilu jiena meta indirizzajt lilkom lill-Partit Nazzjonalista u lill-poplu tagħna kollu dakinhar illi konna bil-vot fil-Parlament u dakinhar li ħabbart illi allura minħabba dak il-vot fil-Parlament li bir-riżultat tiegħu il-budget m'għaddiex jien kont ħadd id-deċiżjoni illi nitlob ix-xogħlijiet tal-Parlament dakinhar għattilkom il-Partit Nazzjonalista lest għal dan il-mument tal-prova. Lest għal dan il-mument tal-prova. Aħna lesti biex nidru qudiem il-poplu tagħna u biex nagħtu rendikont tal-emil tagħna imma fl-istess ħin biex nippreżentaw il-programm tagħna għall-futur tagħkom, mhux għall-futur tiegħi jew għall-futur tal-Partit Nazzjonalista, imma għall-futur tagħkom, għall-futur ta' dan il-pajjiż, għall-futur ta' wliedu, għal-futur ta' tfal tiegħu u għal-futur ta' dażaża li għandi hawn imdawrin madwar. Hija huwa peace. Dan huwa peace. Dan din hija responsabbiltà li taqa' fuq spallejna. Għaliex blin iddeċidu kull ġurnata għal 5 snin sħaħ. Anki meta kollox kien qed jidher ġej kontra. Kull jum, meta tara kollox ġej kontrik tajt imma jiena lil dat-tfal li qed imorru l-iskola li għadhom fi skola primarja, lil dażaża
li qegħdin l-Emkas, lil Dażaża li qed jaħdmu ġo fabrika ġobu lebel, lil dal-ħaddiema li jiddependu mix-xogħol tagħhom u mill-pagi tagħhom mix-xogħol tagħhom fil-fabrika f'ħal Kirkop, lil dal-familji, lill-koppji li għandhom ix-xogħol tagħhom il-pagi tagħhom li bis-saħħa ta' dak il-pagi jridu jħallsu il-lowns tad-djar tagħhom, il-lowns tal-karozzi. Li bis-saħħa ta' dak il-pagi jridu jgħixu l-ħajja tagħhom, lil daw il-familji illi jiddependu mill-mediċini li jista' jipprovdi l-gvern, lil daw il-familji li jiġu bżonn li jmorru fis-sptar u li jirċevu l-aħjar servizzi, lil dal familji x'lesti l-intuhom aħna li għandna r-responsabbiltà li mmexxu lil dal pajjiż. Ħames snin fittijaj, ħames snin ta' momenti ibsin. Diffiċli u waqt li ħaddieħor kien medi biex ifixkel, waqt li ħaddieħor kien medi biex ipenġi kollox iswed, waqt li ħaddieħor kien medi fix-xinxilli, aħna konna iffukati fuqkom, fuq il-bżonnijiet tagħkom intom minn intom, intom minn intom. U defendejna l-postijiet tax-xogħol ta' kulħadd, iddefendejna l-postijiet tax-xogħol tan-nazzjonalisti u tal-laburisti u ta' dawk li m'għandhomx politika, għaliex meta tirbaħ post tax-xogħol u tiddefendi post tax-xogħol, il-post tax-xogħol tkun irbaħtu għal poplu Malti u Għawċi kollu kemm hu. Ħames ġimgħa ilu. Dak in-nhar qed tilkom illi wasal iż-żmien li nrendu lura għal dal-pajjiż u li aħna gburin bir-riżultati li aħna akkwistajna. U għaliex aħna gburin daw ir-riżultati li akkwistajnihom fi żminijiet daqshekk diffiċli, allura konna ottimisti illi nistgħu noffru li nerġgħu nkunu ta' servizz għal pajjiżna biex nagħtu riżultati iktar għal pajjiżna fil-ħames snin li ġejjin. U dakinhar għattilkom frażi, għattilkom tant jien perswas li r-riżultati jitkellmu huma għalina illi allura let's go for it, ejja ħammorru għandi l-elezzjoni ippreparati biex nirbuha, ippreparati biex nirbuha. Let's go for it! Għax għanna għal-xiex, għanna biex, għanna għal-xiex u għanna biex. Illum. Jekk ħames ġimgħa ilu, għattilkom let's go for it, ħanajdilkom il-lejla f'din l-ewwel ġurnata ta' din il-kampanja. Jiena ntellaq biex nirbaħ, jien ma ntellaqx biex niġi dro, jien ntellaq biex nirbaħ, u rrid li l-kol kemm minnkom tkunu miegħu fit-telliqa biex nirku. Irrid li l-kol kemm minnkom tkun miegħu biex nirku. U nagħmlu dan biex nirbħu flimkien, għax ir-rebħa trid tkun tagħkom, ir-rebħa ma tridx tkun tagħna imma tagħkom, hija r-rebħa tal-poplu Malti u Għawċi kollu kemm hu. Hija r-rebħa li trid tagħtina l-opportunità biex fil-ħames snin li ġejjin f'dal futur li għandna mpinġi quddiemna. Għax ħbib tiegħi jippermettuli nispjega daqsxejn illi qegħdin fi żmien sabiħ, fi żmien li huwa eċitanti, qegħdin aħna bħalissa xhieda ta' bidliet kbar
li seħħew f'dal ħames snin u se jkomplu jseħħu fil-ħames snin li ġejjin. Bidliet li se jagħtu futur ġdid li f'uħud minna ma konnux qed nimmaġinaw sa ftit ta' żmien ilu. Għandna futur sabiħ mifrux quddiemna frott naturalment li sfidi kbar li seħħew f'dal ħames snin li għaddew. Sfidi globali, sfidi fl-Ewropa, diffikultajiet, pajjiżi li qed narawhom bħalissa iftħu l-aħbarijiet illum il-lejla, iftħu l-aħbarijiet, arawx qed jiġri, segwux qed jiġri f'pajjiżi viċin tagħna, pajjiżi li huma ħbieb tagħna, pajjiżi li sa ftit ta' żmien ilu konna nikkunsidrawhom b'saħħithom fuq saqajhom mudell li għandu jiġi kkupjat. Dawk il-pajjiżi f'dal ħames snin li għaddew minn diffikultajiet u għadhom għaddejjin minn diffikultajiet. F'Unjoni Ewropea illi di l-Unjoni fil-mument li deret dajfa irnexxiela tingħaqad u flimkien tiddefendi di l-Unjoni ta' pajjiżi biex fil-mument tal-kriżi tkun tista' toħroġ minn dik il-kriżi u toħroġ f'saħħitha. U issa dak li seħħ kif qed nara l-affarijiet jien qed ifissru fil-ħames snin li ġejjin anki lil hinn mill-ħames snin li ġejjin sa nkunu qed naraw Unjoni Ewropea li sa tkun iddeċidiet u ħadet ċertu deċiżjonijiet li tkun b'saħħitha, li jkollha suq iktar kompetittiv, li tkun ippreparata tirbaħ fil-kummerġ. U ħbib tiegħi taf xi jfisser għalina dak, dak ifisser xogħol għalikom, dak ifisser xogħol għal-uliedkom, dak ifisser xogħol għall-fabriki tagħna, dak ifisser xogħol għaż-żgħażagħ tagħna. Ġejjin ġej futur illi jekk aħna nkunu preparati għalih, jekk aħna nkunu lesti li naħtfu l-opportunitajiet, dak il-futur ser ikun sabiħ għaż-żgħażagħ tagħna u għalina u għall-familji tagħna. Saru bidliet kbar, erba' passi bogħod minna, immaġinaw fil-ħames snin li ġejjin sa jkollna Mediterran differenti, differenti minn dak li kellna ħames snin ilu. Ħames snin ilu kellna tliet dittaturi. Fostom wieħed li konna viċin tiegħu ħafna li meta wasal il-mument għadnilu int trid twarrab minn hemm u ma ddejjaqniex ngħidu lid-dinja kollha illi hekk kellu jiġri għax kien qed imexxi ħażin. Issa x'ġara? Issa x'ġara? Konna aħna parti mill-protagonisti ta' dik l-istorja. U l-ambjent fil-Mediterran issa nbidel. U għax jinbidel għandna opportunitajiet kbar u żbieħ quddiemna. U allura meta nitkellmu fuq il-futur, m'aħniex qed nitkellmu biss fuq il-futur sad-9 ta' Marzu. Qed nitkellmu lil hinn minn hemm u qed nitkellem fuq daż-żgħażagħ x'ser jagħmlu fil-professjoni tagħhom, fil-karriera tagħhom, fil-familji li qed iridu jrabbu, fil-futur ta' kull wieħed u waħda minn daż-żgħażagħ li għandihaw u mill-eluf ta' żgħażagħ illi qegħdin hemm barra bħalissa forsi uħud minnhom jew l-ġenituri tagħhom qegħdin isegwuna bħalissa u qed jisimgħu id-diskors. U jista' jkunu ġenituri li m'għandhomx politika, jista' jkunu ġenituri li huma ta' fema anki laburista, li hemm bżonn jisimgħu f'widnejhom dad-diskors għaliex fin-nofs tassew hemm il-futur tagħhom u ta' wliedhom. U jien ngħidilhom di dal-partit moħħu fikom għax iridkom tirnexxu l-kol. Pajjiż li kapaċi jikkompeti u jimxi il-qoddim. U allura, il-futur, il-kelma kruċjali, jiena tiġaf dal-ewwel ftit sija ta' domaqqas għaddew 24 sija, milli bdejna dil-kampanja issa bil-passi tagħna, ġa qed joħroġ fil-beraħ, anki fl-ewwel ftit sijat. Id-differenza. Aħna nitkellmu fuq il-futur tagħkom u ħaddieħor medi bil-gimmicks, ħaddieħor medi bit-tlellix, ħaddieħor medi bil-ħafna bil-bords li ma jfissru xejn. Aħna rridu nikkonċentraw fuq dak li hu l-iktar għażiż għalikom, il-futur tagħkom. U għalhekk każinna it-tliet kelmiet illi żgur huma l-iktar
punti importanti għal kull wieħed u waħda minnkom. Jiena ċert li meta niltaqgħu mal-familji, meta niltaqgħu mal-ħaddiema, meta niltaqgħu maż-żgħażagħ, isaqsu propju l-mistoqsijiet ewlenin ma' dak it-tlett kelmiet kruċjali li għandna taħt il-kelma futur fis-sot. Għax futur fis-sot, Sur Prim Ministru, Sur Kap tal-Partit Nazzjonalista, Sinjuri Kandidati tal-Partit Nazzjonalista, futur fis-sot għal xi ħadd illi għadu mhux qed isib ix-xogħol. Futur fis-sot għal xi ħadd li għandu xogħol ġo fabrika però li jrid iserraħ rasu li dik il-fabrika sa tiqpa b'saħħitha, tiqpa timmodernizza, tiqpa tinvesti, tiqpa tikber. Futur fis-sot għal uliedna li ħirġin mill-MCAST, mill-ITS, l-istitut li jgħallem fit-turizmu. Futur fis-sot li meta tiltaqa' ma' dal ħaddiema u jien iltqajt u rrid inkompli niltaqa' magħhom. Jgħidulek, Sur Prim Ministru, grazzi, it-turizmu kien tajjeb ħafna f'dal ħames snin. Imma inti sa tkompli taħdem biex it-turizmu jiqpa rekord sena wara sena kif kellna f'dal aħħar erba' snin minn ħamsa u r-risposta tagħna hi iva inkomplu naħdmu biex it-turizmu jiqpa jkun mutur tal-ekonomija ta' pajjiżna. U lil dawk l-eluf ta' ħaddiema li jaħdmu fil-fabriki tagħna u li jgħidulek imma sinjuri tal-Partit Nazzjonalista. Intom lesti li tiqpaw tfasslu il-politika billi aħna ħaddiema tal-fabriki tapprezzaw ix-xogħol tagħna, tapprezzaw li aħna parti minn dil magna li tant toħloq ġid f'dal pajjiż. Dal-għodu mort żort waħda mill-fabriki l-kbar f'pajjiżna, il-Playmobil, ftit ta' żminilu mort żort fabrika oħra, il-Method, u qabel dik mort fi ġranet oħrajn, fabriki oħrajn mifruxin mal-inħawi kollha tal-gżejjer tagħna u tiltaqa' mal-ħaddiema u tinduna l-ewwel nett l-apprezzament tagħhom għal dak li għamilna fl-2009 u f'parti mill-2010 meta ntħanna biex insalvaw 5,000 post tax-xogħol. 5,000 post tax-xogħol. 5,000 post tax-xogħol. U sa nirrepeti dak li ngħid niddejjaq insemmi n-numri għax dawn mhux numri ta' kull wieħed minnhom tfisser familja tafx. Wieħed kull wieħed minnhom tfisser familja. U min għadda minna jew għaddej minna jaf xiġifieri. Meta jiġi jgħidlek, Prim Ministru, tlift il-post tax-xogħol tiegħi għax il-fabrika ma fadli li x-xogħol, kellha tagħlaq, keċċew, niftakar, ftit ta' snin ilu fabrika li mill-lejl għan-nar keċċew ma' seba' mitruħ minn fil-ħodu sa' fil-għaxija. U l-inkwiet li dak ġab f'numru ta' familji. Mbagħad bil-aqal għax jinħoloq ix-xogħol issib min fi ftit żmien isib xogħol x'imkien ieħor u allura jerġa' jibda r-rotta tiegħu. Ma dawn huma r-realtajiet tal-lum u rrid nispjega lil kulħadd li meta ngħidu 5,000 post tax-xogħol. Id-defendejnieħu meta ngħidu ħloqna 20,000 post tax-xogħol. Tafu x'jiġifieri, ifisser li xi ħadd li ħareġ mill-iskola, li ħareġ mill-MCAS, li ħareġ mill-università, sab xogħol biqlieh għalih innifsu, għalih għall-familja tiegħu, għal dak li hu l-iktar prezzjuż għalih. Dan hu d-dover tagħna li aħna nkunu viċin il-ħaddiema ta' pajjiżna. U meta ngħid ix-xogħol ngħid u għalhekk nenfasizza l-kelma il-futur marbut max-xogħol. Aħna f'pajjiżna għandna x-xorti li għandna impriża imprenditorija privata. Uħud minnhom ħwienet żgħar. Min hu buċer, min hu biħ il-ħwejjeġ, min ibiħ il-gadgets tat-teknoloġija, min huwa grocer, ħwienet żgħar mifruxin ma' Malta u Għawdex. Ħwienet żgħar illi ma jimpjegawx mitruħ magħhom. Jimpjegaw wieħed, jimpjegaw tnej, jew forsi ma jimpjegaw xejn u jaħdem għar-rasu. Imma dawn huma wkoll is-sinsla tal-ekonomija tagħna u meta tiltaqa' magħhom jgħidulek imma l-Prim Ministru Partit Nazzjonalista ser jiqpa' jagħmel dak li jagħmel f'dal aħħar erba' snin illi joħloq skemi apposta
biex l-inna jkun jistajjejna ninvestu fil-ħanut tagħna, nimmodernizzawh, inkunu iżjed ippreparati għall-kompetizzjoni, inkunu nistgħu niffrankaw mit-taxxa, inkunu nistgħu ikonna l-kuraġġ biex ninvestu u anki jgħu it-tweġiba tal-Partit Nazzjonalista li s-self-employed ta' pajjiżna hija iva se jsibu lill-Partit Nazzjonalista id fit magħhom. Imma mhux ix-xogħol biss. Għax ix-xogħol ma jiġix biex xejn. Ix-xogħol jiġi jekk il-pajjiż jibqa' kompetittiv. Ix-xogħol jiġi jekk l-investituri jkollhom fiduċa. U mhux qed nitkellem fuq l-investituri barranin ta' biss. Qed nitkellem anki fuqkom l-investituri Maltin li naqlalkom il-kappell insellmilkom għax intom fluskom tirriskjawhom f'pajjiżna u tirriskjawhom f'pajjiżna għax għandkom fiduċa. Għax temnu li l-investiment f'Malta u f'Għawdex jista' jirrendilkom. Imma l-investiment jiġi jekk min jinvesti jaf li l-pajjiż huwa sod, għax jekk ikollu xi xamma li ġej jitrabil għaddiju investiment fil-pajjiż u araħ jitlaq il-barra minn pajjiżna bħal ma ġaranna meta kenna l-Labour Party fil-gvern fis-snin li għaddew u ntilfet il-fiduċa f'pajjiżna. Ftakru, u ma noqodux għax dina saret issa moda il-Labour Party jgħidu għax il-Nazzjonalisti ilhom fil-gvern 25 sena. Dina ħelwa wisq. Jistħu ifakruna li għamlu 22 xahar fil-gvern. Jistħu. Qatt smajtu b'xi ħadd li jistħi isemmi li għamil 22 xahar fil-gvern. U mhux għax għamil 22 xahar fil-gvern li ġab rovina f'pajjiżna f'dak it-22 xahar. U ftakru, ħalli ma ninsewx għax dana bil-kemm 15 sen ilu, kienu rebħu l-elezzjoni tal-1996 bwieda li jekk jitilgħu fil-gvern ineħħu l-VAT. Attenti għax dakinhar għamilna għażla. Il-poplu tagħna għamilha għażla. Fl-1996 il-poplu tagħna sema dil-kelma illi jekk jitla l-Labour allura jneħħu l-VAT. U fil-fatt tela l-Labour. U x'ġara? F'daqqa waħda minħabba li aħna konna f'żajnieh li da żball kbir li sa joħloq ħofra kbira fil-finanzi tal-gvern. U li dakinhar il-finanzi tal-pajjiż ser ikissirhom u għednilu se tkisser il-pajjiż u titkisser int miegħu u webbes rasu. U prova ta' parsi hawn huma l-gimmicks ineħħi l-VAT u ta' parsi neħħiha però minn floka daħħal it-taxxa tas-siti li kienet taxxa li titla' ħafna iżjed mill-VAT telha tal-26, 27, anki 28 fil-mija. U x'ġara il-ħofra li ħoloq għalih innifsu indifen fiha għax fi 22 xahar waqa' u ma qamx minnha. Imma hija nfakru għax ir-rota u l-istorja qisha iddur terġa' tirrepeti ruħha. U issa f'dil kampanja erġajna fl-istess sitwazzjoni. Erġajna qed nisimgħu wedijiet irresponsabbli. Erġajna bħala Partit Nazzjonalista qed ngħidulu dan żball qiegħed tpoġġi fir-riskju il-finanzi fis-sod ta' pajjiżna. Dan żball kbir. U dan iż-żball li llum huwa ħafna iktar serju mill-iżball ta' 15 sen ilu. U r-raġuni hija sempliċi. 15 sen ilu ma konniex fl-Unjoni Ewropea. 15 sen ilu ma konniex fiż-żona tal-Euro. 15 sen ilu konna qegħdin pajjiż li stajna b'xi mod jew ieħor malli tlajna l-Partit Nazzjonalista fil-gvern
nirranġaw jew nippruvaw nirranġaw l-iżbalji li jagħmel il-gvern mhux ta' Alfrezzant ta' Joseph Muscat, għax hemm kien Joseph Muscat fil-qalba ta' dawn id-deċiżjonijiet. U dak iż-żmien, u dak iż-żmien għamilna minn kollox biex stajna nsalvaw. Imma żball issa, illum, fis-sena 2013, ripetut bħal dak, xher jiġri. Jiġri li pajjiżna, bħal pajjiżi viċintana, bħal l-istess pajjiż li għal Muscat huwa l-kejl li bih ikejjel minu bravu u minn mhuwiex, Ċipru. Għax skontu Ċipru ma ħafna iktar bravi minna. Anki dak il-pajjiż ġaralu, għax ħoloq ħofra fil-finanzi tiegħu kellu imur jissellef mill-Fond Monetarju Internazzjonali u jkollu imur jissellef x'aktarx ukoll mill-Fond tal-Unjoni Ewropea. U l-kundizzjonijiet li jintrabtu ma' dak is-self, tafu x'inhu? Tafu x'inhu huma l-kundizzjonijiet? Il-kundizzjonijiet li qed jiġu diġà magħmula lill-pajjiżi bħal Spanja, bħal Portugal. Isimgħuhom sew. Ħalli ma taħsbux li dali jott tal-ħadd ieħor huwa lina le. Daw il-pajjiżi li marru jisselfu qalulhom għandkom bżonn tis-self mela le nsellifkom. Imma hej, aqbad iċ-children's allowance u waqqafha, aqbad l-istipendju u tiqbax tħallsu u ġalli l-istudenti tiegħek iħallsu biex imorru l-università. Aqbad il-mediċini u tiqbax tagħtihom b'xejn. Aqbad l-isptarijiet u ġalli l-minimur l-istar iħallas għall-istar. Aqbad il-pensjonijiet u qaċċat il-pensjoni bi kwart kważi b'nofsa. Aqbad is-sistema tiegħek tas-settur pubbliku u keċċi nofs il-ħaddiema li għandek. Hemm pajjiżi illi kellhom u jgħaddu u qegħdin jgħaddu minn dan il-martirju. Jien nagħtikom il-kelma tiegħi li qatt jinsa nħalli lil dan il-pajjiż jiġi umiljat dak il-mod. Nagħtikom il-kelma tiegħi li qatt jinsa nħalli lil dan il-pajjiż jiġi umiljat dan il-mod. Għandkom il-kelma tal-Partit Nazzjonalista fuqha din il-kwistjoni. U allura allura ħbibtijaj, ejjew nispjegaw għaliex il-klim warajna mhuwiex slogan. Mhuwiex slogan. Din ta' vera. U għal dawk li qed jisimgħuna, għal dawk li f'da disa' ġimgħat sa jkunu qed jisimgħu, jiżnu, iqablu, jikkontrastaw, isimgħu sew. Dan mhux slogan, dan ta' veru. Il-futur fis-sot irridu niggarantuh. U ejjew naħdmu flimkien bil-aqal, ja ħasra. Bil-aqal, mingħajr gimmicks, m'għandniex bżonn gimmicks tal-pajjiż. Għadda dak iż-żmien. Għadda u ma jmissu qatt ikun. Kien hemm żmien meta d-dinja kollha kienet mixja bir-rieħ jonfoħ favur tagħha. Kien hemm iva żmien meta kollox kien jidher għaddej favur. U l-ekonomiji jikbru sejrin tajjeb u kulħadd tajjeb. Imma dal-ħames snin din l-istorja nbidlet. Id-dinja daħlet f'mument ta' sfida kbira. U jekk anki ħames snin ilu riskju qatt ma kellek tieħdu għal pajjiżek, iktar u iktar issa m'għandekx tirriskja. Għax il-periklu ta' dak li qed tirriskja issa mhux teorija, da mhux ktieb. Da mhux xi ħadd tagħmel studju akademiku essay li jekk tagħmel hekk jiġri hekk, ja ħasra qed jiġri hekk bħalissa f'pajjiżi viċin tagħna. Allura kif aħna nagħmlu ta' birruħna u hawn partit ftit il-bot minn fejn qegħdin hawn il-lejla, ftit passi bot minn ħdejna, kif dak il-partit huwa irresponsabbli daqshekk li anki xi ħaġa li qed tiġri ta' kuljum miljuni ta' familji qed jispiċċaw bla xogħol,
Emmeluf ta' familji ħadulhom id-dar tagħhom, keċċewhom il-barra mid-dar tagħhom għax il-banek li min għandhom isselfu fallew. Allura aħna f'ta' disa' ġimgħat li għandna quddiemna li l-poplu tagħna da mhux ser ngħidulu, da mhux ser nispjegawulu, iva ser nispjegawulu u iva il-poplu tagħna dan ser jifmu, il-poplu tagħna dan ser jifmu. Għalġi tijaw il-Nessu. Semmejt kelma wahda biss futur fis-sot u x-xogħol. Imma magħha maġenba fin-nofs ta' żewġ ta' tliet kelmiet. Hemm il-kelma saħħa. Is-saħħa tagħna. Is-saħħa tagħna. Is-saħħa tal-familjari tagħna. Is-saħħa ta' dawk li huma viċini tagħna. U s-saħħa, tafu x'inhi s-saħħa. Is-saħħa għandha l-affarijiet iż-żbieħ tagħha u għandha l-affarijiet il-koroħ tagħha. L-affarijiet iż-żbieħ li tara l-miraklu tal-ħajja, li tara tarbija titwielet, fi sptar li lil dik it-tarbija jġibha fid-dinja. Bdirajh miftuħin u jtija l-aqwa u l-aħjar lil dik it-tarbija. L-aqwa u l-aħjar. Il-miraklu tal-ħajja li jkollu l-aqwa u l-aħjar. Dik it-tarbija. Dik it-tarbija. Kemm ħadd pjaċir meta fil-ġranet tal-miliet flok noqogħdu naħsbu fuq il-politika rajt l-awgurju tal-Partit Nazzjonalista lill-Poplu Malti Għawċi. Tarbija innoċenti, tarbija innoċenti, bil-miraklu tal-ħajja, bil-valuri li huma is-sinsla tal-politika ta' dan il-partit. L-awgurju tagħna huwa bil-valuri favur il-ħajja, il-ħajja tal-bniedem. Eħ nawguraw il-poplu tagħna aħna. Eħ nawgurawlu. Għamlu l-kontrast. Għamlu l-kontrast. Għamlu l-paragun. Ħalli tażlu. X'ti preferu min jawguralkom billi tagħmel hekk jew min ipoġġi tarbija. Min ipoġġi tarbija. It-tarbija li lilha rridu intuha l-aħjar. L-aħjar bittijaw. Il-min tridu tażlu? Il-min tridu tażlu? Lil-min jiggwidaw il-valuri li hemm fihom? Il-valuri żbieħ, il-valuri li jaqduna bħala poplu, il-valuri li jibdew mis-solidarjetà u dak il-valur ta' solidarjetà fil-pilastru tas-saħħa joħroġ fl-aqwa tiegħu, fl-aqwa tiegħu. Jiena semmejt il-parti sabiħa, imma mbagħad hemm il-parti l-oħra, l-parti diffiċli. Iltaqgħu ma' familja bħalma għandna żgur kulħadd, kull familja Maltija għandha xi ħadd jiġi minnha mill-viċin jew minn il-bogħod li miss xi marda qiebsa, kifra, li kellu bżonn il-kura, li għandu bżonn jonfoq il-flus, li għandu bżonn l-aqwa mediċini. U aħna nixtiequ ntuhom kollox u mhux dejjem jirnexxielna, mhux għax ma rridux, imma għax il-finanzi u anki jgħu il-finanzi fis-sod. Tridu nkomplu natu iktar mediċini ġodda lill-poplu Malti Għawċi jekk it-tweġiba hija iva. Allura irridu nifmu li dik l-iva tfisser miljuni u dawk il-miljuni jiġu biss jekk il-finanzi jkunu fis-sod, jekk il-futur ikun fis-sod. U jekk nagħmlu l-għażliet it-tajbin biex nifmu x'jiġi l-ewwel u x'jiġi t-tieni. U mbagħad maġemp il-kelma saħħa li tant hemm xi tajt fuqha li tista' ma tispiċċa għadtax saħħitna ma tfissirx biss daw il-mumenti meta tirfes l-għadba tal-isptar. Saħħitna tfisser ħafna iżjed minn hekk, saħħitna tfisser l-ambjent, l-arja, il-baħar, l-ilma, l-ispazju fejn jimirħu tfal. Kif inġibu ruħna ma' xurxin
l-ambjenti fis-Serdan kollu, il-patrimonju, il-wirt tagħna, l-investimenti li qegħdin nagħmlu biex ikonna dal-wirt prezzjuż li bis-saħħa tiegħu mbagħad noħolqu xogħol. Imma ma ġemm dik il-kelma, il-famuża kelma ta' saħħa mbagħad ċissib, issib il-kelma edukazzjoni. Li hija issa ċ-ċirasa fuq il-kejk, il-ġojjel taċ-ċurkett. Iċ-ċurkett illi fuq għandu djamant, id-djamant illi bis-saħħa tiegħu dal-poplu tagħna jagħmel affarijiet illi jaffaxxinawk. Meta jiġu l-barranin minn barra, ministri, prim ministri, mistednin, jgħidulna u jgħidu lilkom żgur anki jiġu ħbibkom minn barra, imma x'qed tagħmlu f'Malta? Imma kif intom m'għandkomx l-inkwiet li għandu ħadd ieħor? Intom m'għandkomx ejjaw. Xej, la żejt, la xej, mela x'qed tagħmlu? Kif? Għaliex intom qed jirnexxielkom? Intom suppost kollox kontrikom! Intom kollox kontrikom! X'qed tagħmlu? X'inhi d-differenza l'hemm? Id-differenza hawn. Id-differenza tafu x'inhi? Li l-pajjiżna sab partit li minn dejjem hemmen. Illi jekk tinvesti fl-edukazzjoni, ikollok il-frott, ikollok il-riżultat, ikollok il-riżultat. Bil-provi, anki jaw, anki jaw, jaħasra min qed jismana, min qed jisegwina fuq il-mezzi tax-xandir. Erġaw, qablu, għamlu l-paragun, qablu, ftakru. Kien il-Labour Party li għala il-Politeknik, kien il-Partit Nazjonalista li fetaħ l-Imkast. Ftakru, ftakru, ftakru. 15 il-sena ilu. L-aħħar darba li fdajtu il-pajjiżna fidej il-Labour, waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadu, qabdu l-istipendji, u qalu li żgħażagħ minn issa l quddiem dak dejn u kull ċentesmu li santukom tridu tħallsu ħlura. Dan x'għamlu l-aħħar darba li fdajnihom 5 minuti. Issa se nafdawhom 5 snin? Le, m'aħniex se nafdawhom 5 snin. Fdajnihom 5 minuti u wara x'għamlulna. Fdajnihom 5 minuti u wara x'għamlulna. Allura, ma nafdawhomx iżjed. Għaliex l-istess nies, l-istess ħsibijiet, l-istess politika, l-istess partit. Ma nbidlux anki jekk jagħtu l-impressjoni li nbidlu. U nikkwota lil wieħed minnhom stess li jismu Evarist Bartolo. Dan huwa li kien ministru tal-edukazzjoni u li dawwar l-istipendji u għamilhom dejn ħbib tiegħi żgħażagħ li qegħdinhaw u l-oħrajn li m'intomx għajdulhom iż-żgħażagħ tal-Università tal-Imkas tal-Junior College li Evarist Bartolo li sa jsir ministru ta' gvern ġdid tal-Labour jekk ta' fdawh għal 5 snin dak l-istess persuna darba taf x'qal fil-Labour Party. Iktar kemm jinbidlu l-affarijiet, iktar ma jinbidlux. U jiena ngħidlu l-uniku darba li qbilt miegħu. Ejja ma ntawlux. U nasal bil-mod il-mod għall-konklużjoni dan il-messaġġ li fl-ewwel ġurnata qed inwaslulkom. Ta' futur li rridu aħna inkunu qegħdin magħkom biex infassluh fl-imkien. Huwa futur sabiħ. Futur li jeċċitana bl-entużjażmu illi jkollna ħalli nagħmlu l-aħjar għalikom il-koll u nagħtu l-aħjar għalikom il-koll. Huwa futur mibni fuq trepied. It-tlet affarijiet li huma l-iktar prezzjużi għalikom. Sa tisimgħu ħafna affarijiet f'din il-kampanja, ħafna affarijiet. Sa tisimgħu ħafna affarijiet minn għandna u minn għand ħadd ieħor. Imma iqfu u aħsbu fil-kwiet tad-dar tagħkom.
U staqsu lilkom infuskom jekkux vera li huma dawn it-tlet kelmiet l-iktar affarijiet eżis għalikom kruċjali. X'jiġri jekk ma jkollok xogħol fil-ħames snin li ġejjin? X'jiġri jekk saħtek tmur lura u ma jkollokx is-servizzi tal-aqwa kwalità li għandek bżonn? X'jiġri jekk uliedek tarbija ġuvni xebba tifel tifla? X'jiġri jekk ma jkollhomx l-aqwa skejjel u l-aqwa għodda biex ikunu jistgħu jimirħu f'dinja li nbidlet u qed kompli tinbidel bit-teknoloġija. Dawk huma l-iktar affarijiet prezzjużi. Għalhekk qed ngħidilkom mhux slogan dak, mhux slogan, dik hija verità u hija l-iktar ħaġa li rridu naħdmu fuqha u għaliha għas snin li ġejjin. Imma dak l-slogan għandu issa miegħu fjura b'kuluri differenti. U twassal dik il-fjura wkoll messaġġ. Twassal messaġġ li aħna rridu nkunu partit li niqpaw bil-bibien miftuħin beraħ għal kull min ġenwinament irid jaħdem sinċerament għas-servizz ta' pajjiżna. Ma rridu inħallu lil ħadd barra. U jiena rrid nagħmilha ċara, ċara daqs il-kristall. Ma ħadd fis-soċjetà tagħna li għandu jħossu b'xi mod jew imwarrab jew mhux li qed nagħtu każu bħala partit. Jiena rrid f'isem sħabi intenni għal dal-boħra. Aħna rridu lil kulħadd fis-soċjetà tagħna, ħadd esklus, kulħadd inkluż hix inhi l-opinjoni tiegħek. Kenna f'dal ħames snin li għaddew diskussjoni u daqqa fuq divorzju u daqqa fuq l-IVF u daqqa fuq il-koabitazzjoni u daqqa fuq il-gej u dawk diskussjoni li tajjeb isiru fil-pajjiż. Għax ir-realtà ma tistax taħraba, irridu nħarsu li hawn indirizzawha, imma bil-aqal irridu dejjem nimxu l-qudiem biex kulħadd ikun parti minn dan il-pajjiż. Ħadd eskluż. U ħanajdilkom di, dik il-fjura, kultant ikollha bħal fjuri l-oħrajn, petala waħda li tkun dajfa, li tkun vulnerabli, li trid tipproteġiha, li trid tiddefendiha. U f'dal qasam dali u xogħolna li f'pajjiżna nitfgħu ħarsitna fuq minu dajjef, fuq minu vulnerabli. Fuq dawk li jistennew minant il-gvern tal-ġurnata, għajnuna, għaw min, għaw familji li għaddejjimu momenti diffiċli u min għandu bżonn il-housing u min is-servizzi soċjali mhux biżejjed u min għandu marda li trid spejjeż li rridu nsibuhom minn x'imkien ieħor u min ħaġa u min oħra u min spiċċa vittma ta' vjolenza domestika u min kellu relazzjoni li tkisret u spiċċa tkeċċa barra u sapruħu bla drittijiet u min kellna tfal li ġew abbużati u kellna sitwazzjonijiet u għandna minn da sitwazzjonijiet u problemi ta' drogi u problemi ta' diffikultajiet. Aħna responsabbli wkoll għal dan nies u rridu nkunu partit li niqpgħu dejjem lesti biex nofru soluzzjonijiet li pajjiż b'ġustizzja soċjali bil-valuri li vera nemmnu fihom lesti li joffri għal kulħadd. U allura nala, bdejna dil-mixja. Ser ikonna kampanja li minnaħa tal-Partit Nazzjonalista sa tkun kampanja b'saqajja mal-art. Aħna ma għandniex partit li għandu l-flus ħirġim mewidneħ. U allura maħniex sa nagħmlu gimmicks bħal ma ħadd ieħor beda jagħmel minn nofs il-lejl ta' din ġurnata, minn nofs il-lejl. Jista' xi ħadd jispjegali x'inhi r-raġuni li kellhom jagħmlu attività f'nofs il-lejl. Meta anki prudenza, għajjina kont nistenna li għalmenu jistennew sakemm il-President ixogħli il-Parlament u jsejjaħ l-elezzjoni għad 9 ta' Marzu. Għalmenu dik. Imma
Tantu ma maġlin! Tantu ma maġlin dan nies! Tantu ma maġlin! Ma felħux jistennew! Ma felħux jistennew! Għafdom 5 minuti u tarawx jamlulkom. Jekk tafdawhom 5 minuti tarawx jamlulkom. U allura maħniex sa nażlu t-triq lill-Labour Party jidher illi jażel mill-ewwel sigħat ta' din il-kampanja. Sa jkollna kampanja li fiha bil-kalma u b'serenità. Bil-kalma u b'serenità. Nispjegaw lill-poplu tagħna x'inhi d-differenza bej iż-żewġ partiti, bej il-politika taż-żewġ partiti. Liema politika toffrilek futur fis-sod, liema politika il aħjar għalik, liema politika il aħjar għat-tfal tiegħek, għall-sieħeb tiegħek, għall-ħaddiema li għandna f'pajjiżna. Għal-reputazzjoni u l-fama tagħna għal dak li għamilna Maltin, gburin li aħna Maltin. Se tkun kampanja mibnija fuq politika b'saqajna mal-art. U fl-aħħar ta' din il-kampanja sa nkunu nistgħu fid-9 ta' Marzu induru fuq l-elettorat u ngħidulkom issa aħna għamilna d-dover tagħna, issa l-poplu tagħna jagħmel l-għażla tiegħu. U jiena perswas li dik l-għażla ser tkun għażla favur futur fis-sod, għażla favur ix-xogħol, is-saħħa u l-edukazzjoni, għażla favur il-Partit Nazzjonalista. Grazzi, il-lejl it-tajjeb lil kulħadd u ejjew ħalli nibdew il-ħidma tagħna għax-xhur u l-ġimgħat li ġejjin. Grazzi ħafna.